Is-sena l-oħra l-okkupanza fil-lokandi ta' 4 u 3 stilel żdiedet meta mqabbel mas-sena 2019 dan ħareġ minn stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li l-lukandi ta' 4 stilel is-sena l-oħra li għas-sena rekords għas-settur turistiku kienet ta' aktar minn 82%. Dan fil-waqt li fl-2019 qabel il-pandemija l-okkupanza kienet ta' kważi 81%. Dan fil-waqt li s-sena l-oħra l-okkupanza fil-lukandi ta' 3 silel kienet ta' aktar minn 79%. Dan fil-waqt li fl-2019 ir-rata ta' okkupanza fil-lukandi kienet ta' 73%. Intant kien hemm tnaqqis marġinali fl-okkupanza ta' lukandi ta' 5 stilel meta mqabbel mal-2019. Fl-aħħar kwarz tas-sena l-oħra, jiġifieri bejn Ottubru u Diċembru li għadda, in-nefqa ta' turisti kienet ta' kważi 600 miljun euro. Din tfisser żieda ta' aktar minn 130 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2019 hekk kif in-nefqa mit-turisti f'din is-sena imsemmija kienet ta' 466 miljun euro. Moa News, il-President tal-MHRA Tony Zara sostna li dawn ir-riżultati huma pożittivi għas-settur turistiku u qal li din is-sena għandha prospetti sbieħ ukoll. Fil-kwart li ġej l-ewwel kwart tas-sena, Jannar, Frar u Marzu, l-indikazzjonijiet minn dan is-survey huma tajbin u nistennew ukoll illi nibqgħu sejrin hekk sa l-aħħar tas-sena. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li qal ir-rata tal-kupru fis-settur turistiku is-sena l-oħra fil-Mediterran kienet ta' 96% waqt li f'Malta kien hemm irkupru aqwa minn dak ta' qabel il-pandemija.